Din hija l-istorja ta' San Martin. Storja veru veru antika. Dak iż-żmien San Martin kien jismu sempliċement Martin. Martin kien soldat Ruman. Kellu żiemel, armatura, elmu, mantar aħmar u xabla. Imma ma kienx użad dik ix-xabla biex jiġġieled għax Martin kellu qalbu veru tajba. Martin kien jgħin lil-morda. Kien jagħti l-ikel lil dawk li kellhom il-ġuħ. U kien jagħti l-flus lil-fuqra. Martin kellu tassew qalbu kbira. U ħafna nies kienu jħobbuh. Kienet tassew il-kesħa meta darba minnhom kien rikeb fuq iż-żiemel dieħel il-belt. Martin iltaqa' ma' raġel tal-lab barra l-belt. Kien qed iħoss ħafna bart għax ftit kellu x'jilbes. U xtaq jgħinu, imma ma kellux jagħtih. Kull ma kellu kien biss żiemel, armatura, elmu, mantar aħmar u xabla. Iżda Martin ġietu idea. Huwa neħħa l-mantar. Ħax xabla u qasmu fit-tnejn. Ta' waħda lill-fqir u biċċa żammahu għax Martin kien raġel b'qalb tajba. Meta Martin ma xtaqx jibqa' iktar soldat, huwa sar patri. Kien jgħix ħajja sempliċi u jgħin lil dawk li kellhom il-bżonn għax veru xtaq lin-nies fuqra jkunu ħafna aħjar. Darba minnhom kien hemm bżonn li jintgħażel l-isqof ġdid. Martin kien jidher tajjeb għal din il-biċċa xogħol b'mod speċjali għax kien bniedem li jħobb ħafna lil Alla u ħafna lill-oħrajn. Iżda Martin ma tantx taq, ħafna nies bdew jitolbuh biex ikunu l-isqof il-ġdid. Għalhekk x'għamel, u ħarab u mar staħba ġu galli nar tal-papri. Iżda l-papri ma tantx ħallewh kwiet u bdew jagħmlu l-istorbju u ġibdu l-attenzjoni tan-nies kollha. In-nies malajr indunaw fejn Martin kien mistoħbi. U għalhekk Martin intażelu bħala isqof. Anke bħala isqof huwa baqa' jħobb lil kulħadd. Jgħin lill-morda. Jagħti l-ikel lil dawk li kellhom il-ġuħ u jagħti l-flus lill-fuqra. Għan-nies Martin kien xi ħadd tassew speċjali. Wara li miet bdew isejħulu San Martin. U għadna nsejħulu eks għallum. Ġew slew s'qastantin kemm inħobbu l-San Martin.